Il-bniedem li jissoltu jikkoordina l-laqgħat tal-Kumitat Amministrativ tal-Partit Nazzjonalista ma kienx marraf bil-laqgħat t-tnejn fil axija maħsuba biex t-diskuti l-izviluppi fl-elezzjoni għat tal-Partit Nazzjonalista, mod partikolari dawk brabta ma' Idri Indelija, wieħed mill-kandidati. Jean-Pierre Debono, Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit, u l-persuna li s-soltu jinforma l membri tal-Kumitat Amministrattiv li se kun se laqa' u jxerret maħom id-dettalji dwarha, inkluż l-aġenda. Fi klimi huwa segretarju tal-Kumitat amministrattiv u mhux is-Segretarju Ġenerali, iżda din id-darba bil-Kap Caretaker Simon Buzotti l-konxju ma ġarax jean de Bono sarja jaffisser is-sirillaqa mill-midja wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ s Jean-Pierre de Bono u għaffos dawk li għet l lill indalija u kien momenti mumenti fejn saħan kienu l-bniedem li kien se jċedi l-uffiċċju parlamentari. Xi ħaġa li minna wara li l-gazzetta kul ħadż velat l-upjanu. Dwar din il-laqa mux mistennija tal-Komitat Amministrativ debono konferma ma' demol ta' indipendent li sarjaf mil-meddi ta' xandir. U meta mistoqsi jekkux sejjer il-laqa, għalli memġdubju li sejjamel dan, għax fik li mużbal ma' t-koreġieħx Il-mod kif kerro la kolina l-President tal-Amministrativ sejjaħ din il-laqa u għandikazzjoni johra tal-problemi gbar interni li jem fil-Partit Nazjonalista bħalissa. Kero l kulina u bieċu għahda mal-kap Caretaker taker saj u u Richard Kakija Karwana. Akulina kulina rebaħ sieġu parlamentari tijoba elezzjoni kazwali fl ħal elezzjoni u d-ġamil ħċara li lan għastadilu minn moħu li jek baħedrin drin delija iċedilu s bħalissa dil-ja jinsab f'nofs kontroversja min ħabba sensira tal-legazzjonijiet li saru dwaru. U fuq omet jirgbu dawk li jippreferu kandidati jihor għat tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.